Il-Ministri Ewropej tal-Intern laħqu ftehim dwar ir-relokazzjoni ta' 120,000 refuġjat. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu ma' One News il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela sostna li b'dan il-ftehim pajjiżna se jkun qed jirċievi 129 refuġjat fuq medda ta' sentejn. Naturalment issa deċiżjoni ttieħdet fejn il-120,000 refuġjat mill-Italja u l-Greċja se jkunu rilokati f'numru ta' pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta, fejn Malta l-ammont fuq sentejn mill-120,000 se jkun ta' 129. Ġifiet nitkellmu fuq 129 refuġjat mill-Italja u l-Greċja li se jiġu rilokati f'Malta fuq sentejn mill-120,000 refuġjat. Il-Ministru Carmelo Abela spjega kif dawn il-persuni se jkunu relokati wara li fl-aħħar ġimgħat dawn waslu fl-Italja u fil-Greċja. Hemm żewġ fażijiet. L-ewwel fażi li ħatibda fil-jiem li ġejjin, propri minn meta għadda dan il-ftehim, se jkunu 66,000 li se jiġu rilokati mill-Italja u l-Greċja u Malta minn dawk is-66,000 se tieħu 71 refuġjat. It-tieni fażi mbagħad tibda minn hawn 12 xahar ieħor fejn il-kumplament tar-refuġjati li huma 54,000 se jiġu rilokati u t-total tagħna se jkun ta' 58 bekk jiġu fuq sentejn 129 għal 120,000. Kemm il-darba fil-futur pajjiżna jsib ruħu f'diffikultà minħabba influss qawwi ta' migranti, dan il-ftehim jorbot lill-Istati membri biex jagħtu l-assistenza tagħhom. Issa, il-proviso li hemm huwa li l-54,000 li ħajbdew fit-tieni fażi jekk ikun hemm pajjiżi oħrajn u li mhu l-pajjiż li jista' jkollu bżonn li jekk jintlaqad ikun hemm influss ta' migranti u refuġjati f'pajjiż jista' jkun li jkun hemm pajjiżi oħrajn jiġu mejjuna u allura dan japplika wkoll għal Malta. Il-Ministru Carmelo Abela temm jgħid li dan il-ftehim li pajjiżna qabel miegħu huwa kemm fl-interess nazzjonali u Ewropew iżda anki ħares id-dinjità umana. Dan huwa ftehim li huwa fl-interess tal-Unjoni Ewropea, huwa fl-interess ukoll minħabba li din hija issue anke umana. Però mbagħad huwa wkoll fl-interess ngħid nazzjonali li jekk ikun il-każ li Malta jkollna bżonn l-għajnuna, aħna dik l-għajnuna ser insibuha. Sa dan it-tant kienu 4 pajjiżi li vvutaw kontra li jintrabtu bi kwoti mandatorji li huma l-Slovakkja, l-Ungerija, ir-Rumanija u r-Repubblika Ċeka. Il-Finlandja kienet l-unika pajjiż li astjeniet mill-vot, bil-Polonja li inizjalment kienet kontra ivvutat favur.